Wara li l-Partit Laburista ppreżenta l-pjan tiegħu għall-qasam tal-enerġija li jwassal għal kontijiet orħos u arja aktar nadifa komplew ħerġin aktar reazzjonijiet pożittivi. L-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin fissret il-pjan bħala tentattiv serju biex jorħsu l-kontijiet. Imna ħafna l-bieraħ flaxija kellna diskussjoni serja u aħna qegħdin naraw il-proġett bħala tentattiv serju sabiex wieħed jikkontrolla u jrażżan il-piżijiet tad-dawl u l-ilma. Fil-Breakfast News ta' One, il-Viċi President tal-Assoċjazzjoni Sandro Ketkuti qal li l-pjan jidher vijabbli jista' jseħħ u faħħar id-deċiżjoni li jkun involut is-settur privat fil-proġett. Aħna nemmnu illi l-proġett jidher li huwa vijabbli, jidher illi jista' jseħħ, speċjalment illi r-riskju ġie verament ikkalkulat għaliex il-fatt illi se ddaħħal il-privat hija xi ħaġa pożittiva. Apparti l-fatt illi aħna dejjem interessati li l-privat jinvestu mal-gvern għaliex qed jaħdem il-privat ukoll. Anke l-imprenditur Reġinald Fava tkellem mod pożittiv dwar dan il-pjan wara li l-istess pjan kien spjegat f'aktar dettall f'Business Breakfast organizzat mill-Partit Laburista. Jiena naħseb li huwa fattibbli u jiena naħseb li kull min ħareġ minn hawn illum ħareġ iktar kuntent milli qatt kien qabel u se ngħidlek għaliex. Għaliex aħna nafu li l-kontijiet tad-dawl u tal-ilma tal-enerġija qegħdin iġibuna f'sitwazzjoni verament ħażina. Kemm bħala familji, kemm bħala negozji, kemm bħala fabbriki, kemm fit-turiżmu, fis-setturi kollha tal-ekonomija ta' pajjiżna. U meta inti tara li hemm dal-isforz biex din il-problema insolvuha, inti ma tistax ma toħroġ minn hawn sodisfatt. Dawn ir-reazzjonijiet jingħaqdu ma' dawk espressi fl-aħħar sigħat mill-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem l-MEA li fissret dan il-pjan bħala wieħed kuraġġuż u li indirizza punti kruċjali, kif ukoll mill-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u r-Restoranti l-MHRA li qalet li l-pjan jagħti direzzjoni ċara u li jwassal għal roħs fil-kontijiet li talbet hija.